Hemm ħafna sfidi li n-nisa f'pajjiżna għadhom jiffaċċjaw u għal din ir-raġuni l-Malta Women's Lobby qed jappella lill-Gvern sabiex ikisser dawk illi sejjaħ ostakli sistematiċi li jinċentivaw l-inugwaljanzi. Fjum il-mara, il-lobby tan-nisa insista li bħala pajjiż irridu naħdmu favur soċjetà aktar inklusiva fejn kull mara tista' tgħix b'dinjità u rispett u tibbenifika minn opportunitajiet indaqs. L-istess lobby fakkar kif mill-ugwaljanza jgawdi kulħadd speċjalment fl-ambjent tax-xogħol, dan għaliex in-negozju jibbenifika aktar meta jkun hemm kontribut ta' mara li kapaċi tikkontribwixxi għal proċess fejn jittieħdu d-deċiżjonijiet u fejn ikun jeħtieġ bidla u innovazzjoni. Il-Women's Lobby ta' pajjiżna jitkellem ukoll dwar l-importanza tal-work-life balance, il-bilanċ bejn il-familja u x-xogħol, xi ħaġa li l-Partit Nazzjonalista ilu snin jitkellem dwarha u li ġiet imbuttata anke fuq livell Ewropew b'direttiva li ħadem fuqha l-MP Nazzjonalista David Casa. Iżda f'Malta sfortunatament il-Gvern daħħal din id-direttiva nofs leħja u l-familji ma bbenefikawx minnha kif kellu jkun, tant illi l-Partit Nazzjonalista kien ressaq mozzjoni fil-Parlament biex il-benefiċċji tal-parental leave u l-paternal leave u oħrajn ikunu imsaħħa aktar għal ġid tal-omm u tal-familja sħiħa, xi ħaġa li l-Gvern kien ivvota kontrija. Intant għal din is-sena l-slogan li intażel fuq livell internazzjonali għal jum il-mara kien ninvestu fin-nisa, naċċeleraw il-proċess. Bil-Malta Women's Lobby jgħid illi rridu nisfidaw l-istereotipi sabiex anke f'pajjiżna jkollna ambjent ta' inklusività.